Flimkien għal saħħa mentali aħjar. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt l-ewwel konferenza nazzjonali organizzata minn dan l-uffiċċju tal-President ta' Malta li matula saret diskussjoni wiesa anki fuq l-aspett uman ta' din l-isfida li kull ma jmur qiegħda titlaq aktar fuq l-aġenda tal-pajjiż. Konni magro li omora użmina taħdem bħala infermiera ma' persuni li bagħdu b'xi kondizzjoni ta' saħħa mentali, sostniet li l-mart relatat ma' saħħa mentali ma' jolqox biss li l-individwu b'nuqqas ta' saħħa mentali, iżda anke li l-eżistijaw li ħafna drabi jispiċċaw ikunu huma li jittabbew bit-toqol u l-istigma marbuta ma' min ibati b'dan il-mart. Għadni nara 9 familji li darbiet fil-ġimgħa li għaddejjin minn dak tip ta' tbatija. Jiġu jgħidulek għalumenu sabt il-xaħat imqar jismani. L-infermiera b'esperjenza ta' madwar 40 sena rakkontat magħna waqt itqarsa li ltaqet magħhom. So jiġu rajt kemm il-darba familji li ħdimt magħhom jiġu għal bereavement tas-suwiċidju għandna, rajt ħafna, rajt familji li tkissru u ssaparaw. Imħabba l-mart mentali. Fl-istess konferenza tkellmet ukoll ekonomista Amanda Borch li spjegat kif huwa l-każ li bil-flus ħadd ma jixtri l-ġenna. Ħafna studju juriu illi meta dħul ta' persuna jiżdied beyond livell illi hu ovvjament bżonn już biex wieħed jgħix u jgħix tajjeb, il-livell ta' kuntentezza jista' jkun illi jonqos. Saħqet fuq is-settur tax-xogħol u kif irridu nħarsu lejn inħaddiem mhux biss kemm hu produttiv iżda anke li mentalment huwa f'saħħtu. Kapital umani nħarsu liħ pala kem persuna ja kapaċi tkun produttiva iżda wkoll kem fizikalment u mentalment għanda edha fistat ta' saħħa tajjeb u dan kollu ħin fejna fina l-eżerċizzju, ħina l-familja, dan kollu importanti. Dwar il-qasam tax-xogħol u l-bilanċ bejn il-ħidma u l-mistrieħ, tkellem ukoll il-Ministru responsabbli mill-qasam tax-xogħol Evaris Bartolo. Dan fil-waqt li l-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon tkellem dwar realtajiet fis-soċjetà tagħna fosthom li kwart mill-popolazzjoni esperjenzat jew misset mas-saħħa mentali. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Ferns saħaq fuq il-kura tas-saħħa mentali fil-komunità. Rridu naslu f'punt li l-Isptar Monte Carmeli spiċċa u l-kura meħtieġa fejn mhux possibbli fil-komunità tingħata b'mod integrat f'Mater Dei, saħaq Chris Fern. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella fetaħ il-konferenza b'messaġġ qawwi favur il-prevenzjoni aktar milli l-kura għas-saħħa mentali. Saħaq ukoll fuq l-iżvilupp ambjentali u kif innuqqas tal-kuntatt uman man-natura iġib sfidi għas-saħħa mentali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.